Lodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixrat il-Quddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti ġajt taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla bi grazzja tiegħek li ma bħala aħna nistanew b'kull barka. Għatina li nwarbu li moddi tagħna u nibidlu fi bnedmin ġodda ħalli nitħejjew tajjeb għas-santla glorjuża tas-sema. Bibni Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għad-dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Sużanna għal-mewt. Imbagħad Sużanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, inti tara kull ma hu fil-moħħbi, li tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li daw xhieda farza kontra tiegħi. Ara, issa semmut u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalu, jien ma milt xejn. U Alla sema' tarba tagħha. Huma sejrin biha l-mewt, Alla qajjem l-ispirtu qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħid u jgħid: jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Ndax diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nies Iżrael, daqshekk intom boloħ? Tikkundannaw waħda minn uriet Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu s-sewwa? Erġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn taw xhieda farza kontriha. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: Ejjoqgħod f'nofsna u għajdilha li għandek tajt, la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: Ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbihom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Int li xjeħt fi ħżunitek, sa fl-aħħar dnubietek tal-immodda laħquk, dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bl-ħtija u teħres il-ħatja. Meta l-mulej qal: toqtolx lil min hu bl-ħtija u bniedem sewwa. Issa jgħidli ftit jekk tassew rajta. X'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U qallu: taħt siġra tad-deru. Qallu Daniel sewwa: b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu t'Alla diġà għandu ordni minn Alla biex jaqsmek minn nofsok. Imbagħad li dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor. Qallu: ja nisel il-Kananin u mhux mill-Lut. Il-ġmiela miegħek u l-passjoni ħasritlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u huma kienu jibżgħu minnkom u jqogħdu għalikom. Iżda waħda minn uriet Ġuda ma qaditx ħżunitkom. Għajdli mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U hu wieġeb: taħt siġra tal-ballut. Qallu Daniel sewwa: inti wkoll b'din il-gidba tiegħek ġbidt ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu t'Alla diġà qiegħed jistenna bix-xabra f'idu biex iħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemgħa kollha għajtet bleħen wieħed u bierku lil Alla li jsalva lil min jittama fih.
u l-kol daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi kliemhom stess ikkundannaw lilhom infushom biex jidaffar saritaw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom jridu jagħmlu lil ħadd ieħor. U hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar dem innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr. Assar ngħidu flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax int miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax int miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'mirat kollha ħdura jqedni, ħedejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, hemm u jrejjaqni. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax int miegħi. Imexxini fi triq tas-sewa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax int miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asħuġ tiegħek huma jwensuni. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax int miegħi. Int ħejji mejda lija quddiem l-dewwa tiegħi, biż-żejt idlikli rasi u l-kalċi tiegħi jitfawwarli. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax int miegħi. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti, u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-bidneb jgħid il-mulej, imma bir-reġagura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdeh u għad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu Mgħallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh qam drittu qalilhom minn fostkom u bla dnub jitfalgħu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħu jgħid dan qabdu telqu wieħed wara l-ieħor ibda mixjuh u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam drittu qalilha dawk feinhom mara ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd Sinjur qaltlu. Qalilha Ġesu mela inqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidni b'xi żjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Int imma xi tgħid? Din hija l-mistoqsija li l-kittieba u l-Fariżej għamlu lil Ġesu fit-tempju meta ħadulu qudiemu mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Hemmhekk il-Ġesu rridu jonżbuh, mhux mistoqsija din sinċira biex jieħdu il-parir tiegħu jaraw x'jaħseb, imma propju kif jgħid l-Evanġelju biex iġarbuh. Raġuni kienet illi il-liġi ta' Mosè kienet tgħid bħalma nsibu fil-ktieb tal-Levitiku u d-Deuteronomju li nies bħal dawn għandhom iħaġruhom. U għalhekk meta ġabulu din il-mara qudiemu l-Ġesu propju biex ma jkollux fejn jista' b'xi mod jew ieħor jiċċaqlaq, jagħmel pass fals. Jekk jgħidilhom tħaġruhiex,
jgħidullu inti tridna ma nimxux skont il-liġi. U jekk jgħidilhom ħaġruha, jgħidulu fejn hi l-imħabba, l-kompassjoni, l-maħfra li l-ħin kollu tgħallem. Kienet sitwazzjoni diffiċli mhux għax staqsewh biex iġarbuh għax mhix l-ewwel darba li Ġesu staqsew xi mistoqsija biex jaraw kif iwieġeb, imma xaw kellu qudiemu persuna, mara illi kienet akkużata imwerwura f'xifer il-mewt, ftit ieħor u joqtluha. Kellu qudiemu lil persuna u kellu wkoll lil dawn in-nies ġab il-ġebel f'idejhom, lesti ġifieri biex jaħġruha. U x'jagħmel Ġesu? L-ewwel qatt kwiet. Twaxxa lejn l-art. Jgħid l-Evanġelu beda jikteb sebgħu fit-trab fil-kwiet. Meta huma baqgħu jistaqsuh għalilhom minn fostkom u bnat dnub jitfalgħu l-ewwel ġebla. X'għamel Ġesu? Ġesu ma qalx din mhix ħaġa ħażina u toqgħodux iġibuha bi kbira, għax hekk Ġesu. Ma Ġesu qalilhom flok tħarsu lejn din il-mara, ħarsu lejkom infuskom l-ewwel u araw kif intom quddiem Alla. Jekk intom okej, m'għandkomx dnub, imbagħad orrajt tistgħu titkellmu fuq is-sitwazzjoni ta' din mara. Allura Ġesu x'għamel? Qaleb is-sitwazzjoni. Flok iħarsu lejn il-mara, ġallhom iħarsu lejhom infushom. Huma min nies li akkużaw ħassew ruħhom bħala nies akkużati. U għalhekk bil-mod il-mod telqu. U nafu li Ġesu baqa' waħdu mbagħad ma' din il-mara u lilha jgħidilha xi ħaġa importanti ħafna. Lanqas jien ma nikkundannak, mur u millum il-qudiem tidnib xi żjed. Mela f'Ġesu il-mara sabet is-Salvatur tagħha. Dak li salva minn dawn in-nies li kienu lesti biex iħaġruha. Salva la ħajjitha. Imma dak li salva wkoll mid-dnub tagħha, minn dak li f'ħajjitha kienet ifixkilha u jġala tmur f'direzzjoni żbaljata. Għalhekk Ġesu lilha bl-imħabba tiegħu, bil-maħfra tiegħu reġa' lura id-dinjità. Hawnhekk għandna ħafna x'nitgħallmu għall-ħajja tagħna minn din il-ġrajja. Ewwel nett li aħna li l-kol midinbin nersqu lejn Ġesu biex isalvana. U Ġesu lilna jagħtina il-maħfra l-imħabba tiegħu u jsalvana mid-dnub tagħna. Imma jgħidilna wkoll Ġesu bħalma qal din il-mara qalilha mur u millum il-qudiem tidnib xi żjed. Innutaw Ġesu ma qalilix mur u kompli jgħix dan l-istil ta' ħajja li għażilt. La darba għażiltek. Kompli għejx dan l-istil. Ma qalilix hekk Ġesu. Il-ħażin Ġesu baqa' jgħidlu ħażin. Tidnib xi żjed qalilha. U anki lilna Ġesu lilna jaħfrinna, jagħtina l-grazzja tiegħu, jimlina bl-imħabba tiegħu, però biex jiena nimxu fid-direzzjoni tajba, mhux biex aħna nġustifikaw ruħna fil-ħażen tagħna. Imbagħad Ġesu wkoll iridna li meta nħarsu lejn l-oħrajn, in-nies l-oħra, ma nkunux bil-ġebel f'idejna lesti biex inħaġruhom.
jew biex insalbuhom lin-nies. Fil-waqt li l-ħażin inkomplu ngħidulu ħażin. Di d-distinzjoni dejjem jagħmel Ġesu bejn il-bniedem li aħna għandna nippruvaw anzi nresquh lejn il-maħfra ta' Alla u l-ħażin li rridu nkomplu nsejħulu b'ismu ħażin u li rridu naħdmu wkoll kontra il-ħażen. Jew nitolbu l-Mulej illum nirringrazzjawh tal-maħfra li għatina, tal-li jerġa' għatina il-grazzja biex nitħabbu ma' Alla u jagħtina lura d-dinjità fil-ħajja tagħna u nitolbuh ukoll biex aħna ma nkunux nies li lejn l-oħrajn inħarsu b'mod li inħaġruhom imma nippruvaw nresquhom lejn il-maħfra ta' Alla fil-waqt li l-ħażin inkomplu dejjem insejħulu b'ismu ħażin u qatt ma niġġustifikaw ruħna fil-ħażen. Resqu issa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nirringrazzjawk Mulej għall-imħabba li biha timlina f'ħajjitna għall-maħfra tiegħek u nitolbuk biex ngħixu dejjem b'mod li noġbu lilek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex inħarsu lejn l-oħrajn mhux bil-ġebel f'idejna biex inħaġruhom imma b'mod li nresquhom lejn il-maħfra tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Kompli għatina l-għajnuna Mulej biex dak li hu ħażin insejħulu b'ismu ħażin u naħdmu kontra il-ħażen nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej biex aħna dejjem fil-ħajja tagħna infaħru u nsebħu l-isem imqaddes tiegħek u tawmna Marija u naħdmu kontra it-tkażbir ta' ismek li jsir permezz tad-da nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Taker Mulej fil-morda tagħna fid-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għatihom l-għajnuna fid-tbatija tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej biex aħna dejjem nħarsu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti Mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna laqgħat talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina nitolbuk Mulej li aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek, nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis ta' ġisimna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajr il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem ukoll imkien iroddu lek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna l-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u fferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 Mugħarra tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna f'glori ta' smewwiet, imbierek minn ġej fi sem il-mulej, osanna f'loli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kraħal kanċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Tanu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-sarib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn Ammi Soqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li jien fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema dak fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La daħħalniex fi tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassartna l-qawwa u l-glorja dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
danu l-ħaruf talla, danu li neħħid rubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqrix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek Mulej imlewna bil-barka u l-qawwa. Għameli bihom neħilsu dejjem il-ġibdiet iż-żina tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejk bil-ħeffa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nitolbu f'dan ir-Rożarju llum għal dawk kollha li huma vittmi tal-malafama u tal-kalunja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobieta ħarissa minn nar tal-infern,
Ħu ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrna dnubietna bħalma naħfrug minn ħadd jarina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet tanina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Ħu ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrna dnubietna bħalma naħfrug minn ħadd jarina li ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa
u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarisra minna tal-infern. Kull ġene kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek li konsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sir Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħadd jarina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern. Hu ġene kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħadd jarina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazza memlija mulejmija Imbirkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija mulejmija kim berkinti fosta nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet tal-ina li tikum bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħrisna minnar tal-infern, u ġenere kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitta Marija u San Ġusep tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum tina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħadd jarina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenere u kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibkun u f'dan il-witta dmuħ, ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dak rajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiedi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum tina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħadd jarina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu għattalbtana, Kristu għattalbtana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddisalla, ħenna lina, Trinita Qaddisa alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itrapa lina, Imqazza Malla, itrapa lina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet, itrapa lina, Om ta' Kristu, itrapa lina, Om il-Knisja, itrapa lina, Om tal-ħnina, itrapa lina, Om tal-grazzja ta' Alla, itrapa lina, Om muxebba, itrapa lina, Om it-tama, itrapa lina, Om nizjet safja, itrapa lina, Om nizjet nadifa, itrapa lina, Om bla teba, itrapa lina, Om li tisħoq l-imħabba, itrapa lina, Om tal-aġeb, itrapa lina, Om tal-par it-tajjeb, itrapa lina, Om ta' min ħalaqna, itrapa lina, Om ta' min salvana, itrapa lina, xebba kollok għaqal, itrapa lina, xebba li tisħoq kull qima, itrapa lina, xebba li tisħoq kull foħrija, itrapa lina, xebba kollok seta, itrapa lina, xebba kollok ħnina, itrapa lina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itrapa lina, mela ta' qdusija, itrapa lina, tron tal-erf, itrapa lina, bidu tal-ferħ tagħna, itrapa lina, amara tal-Ispiritu Santu, itrapa lina, amara ta' kull grazzja, itrapa lina, amara ta' kull tieba, itrapa lina, warda mistika, itrapa lina, torri ta' David, itrapa lina, torri ta' lavorju, itrapa lina, dar ta' deb, itrapa lina, arka ta' rabta ġdida, itrapa lina, bib ta' sema, itrapa lina, kewba ta' filgħodu, itrapa lina, saħħa tal-morda, itrapa lina, kien tal-midinbin, itrapa lina, farax tal-migranti, itrapa lina, farax tal-imliktin, itrapa lina, għajnuna tal-insara, itrapa lina, sultana tal-anġli, itrapa lina, sultana tal-patriarki, itrapa lina, sultana tal-profeti, itrapa lina, sultana tal-apostli, itrapa lina, sultana tal-martri, itrapa lina, sultana tal-konfessuri, itrapa lina, sultana tal-verġni, itrapa lina, sultana tal-qaddisin kollha, itrapa lina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itrapa lina, sultana mtella s-sema, itrapa lina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itrapa lina, sultana tal-familja, itrapa lina, sultana tal-paċi, itrapa lina, ħaruftanna li tneħħidru bit tad-dinja, aħfirna nitorbuk mulej, ħaruftanna li tneħħidru bit tad-dinja, ismana nitorbuk mulej, ħaruftanna li tneħħidru bit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jistħu inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni ikunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħolajna fit-taqbida kun itlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju irranżlu għandna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li ġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li għandna f'dalek il-libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha mija Kristu trawem bħala raġel adult u maqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itrapa lina, San Sebastian Martri, itrapa lina, Santo Rocco, itrapa lina, San Paolo Missierna, itrapa lina, San Publio, itrapa lina, San George Preca, itrapa lina, Beato Nazio Falzon, itrapa lina, Beata Adeodata Pesani, itrapa lina, intom għaddesin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalajtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek kbira Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla Franġu l-qaddisin kollha tiegħu.